Il-Gvern se jimplimenta rakkomandazzjoni li saret mill-Qorti tal-Maġistrati sabiex ikun hemm entità waħda ċentrali sabiex tirċievi rapporti dwar bini tal-Gvern jew bini privat, kif ukoll dwar swar jew irdum jew bini abbandunat li huwa ta' periklu għall-pubbliku. Dan sabiex tkun tista' tittieħed azzjoni aktar immedjata u hekk ikun aktar faċli għall-pubbliku sabiex jippreżentaw rapporti urġenti dwar bini perikoluż u imminenti li jaqa'. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Gvern Malti kif intemmet l-inkjesta maġisterjali b'rabta mal-mewt traġika taż-żagħżugħa Mirabelle Falzon fit-19 ta' Lulju tas-sena l-oħra, fiż-żona msejħa bħala l-Munxar fuq il-Għajn. Dan se jfisser żieda mas-sistemi preżenti u ma' riforma b'saħħitha li twettqet f'din il-leġislatura stess, għal iktar salvagwardja fejn jidħlu proprjetajiet fil-kuntest ta' kostruzzjoni. Fir-rigward l-aċċident innifsu l-Gvern jinnota li l-espert indipendenti inkarigati mill-inkjesta nnifisha saħqu li ż-żona kostali konċernata li fiha blat frammentat u instabbli fin-natura tiegħu kienet wada ssofri minn erożjoni naturali b'ritmu maġġel. Dan il-proċess naturali tal-erożjoni tal-kosta kompla għaddej b'ritmu aktar maġġel fl-aħħar snin, tant li dan il-proċess impatta negattivament partijiet sostanzjali mill-istruttura tal-batterija ta' riħama. Minn din l-inkjesta ħareġ li l-mewġ qawwi speċjalment dak qawwi f'Maltempata iwassal biex l-art titikel il-ġewwa u twassal għal dan il-proċess naturali. Intqal li dan l-inċident traġiku juri l-sfidi ġeotekniċi li hemm madwar il-kosta Maltija. Biż-żona fejn ġara l-inċident huwa ġebel tal-Franka li huwa suscettibbli għal dan il-proċess naturali ta' erożjoni. Ġi stabbilit ukoll kif dan il-każ biċċa mill-irdum twaqqat u kkawżat din il-mewġa traġika. Bl-irdum qed jidħol aktar il-ġewwa u dan iwassal ukoll biex il-ħitan tal-batterija li qed jaqgħu. Il-Gvern fakkar li aktar kmieni din is-sena sar fencing f'żewġ żoni li jipprevjeni kwalunkwe aċċess għas-sit fejn seħħet din it-traċedja u twaħħlu wkoll sinjali ta' twissija kontra hawn fiż-żona msemmija. F'din l-istqarrija l-Gvern tagħmel ġdid il-kondoljanzi tiegħu lill-familja Falzon wara t-telfa traġika li soffrew.